Dan il-video qasir nixtieq nissostanzja dak li għadt fl-intervista li kelli ma' Sajjan fejn enfasizzajt daqsxejn dwar il-kruċifissjoni sewwa li tissemma fil-Iskritturi Sakri. Jien irreferejt għall-kruċifissjoni li fil-Bibja tissemma bħala pjena kapitali. Jiena tkellem dwar is-simbolu tal-kruċifiss illi fil-Bibja il-kruċifiss jissemma bħala struttura li fuqu kienu jissalbu il-kriminali. Sewwa issa barra mill-Bibja ma ssibx l-ebda testi illi jgħidulek illi l-kruċifiss jew is-salib kien jintuża għal dan il-mod għal dan il-għan sewwa. Però kemm fil-Bibja u anki barra mill-Bibja insibu illi kriminali kemm fl-Imperu Rumanu u anki f'imperi oħra, anke fi żmien l-Imperu Grek fl-Imperu Elleniku, insibu illi kriminali jew ribelli, insomma, kriminali b'mod ġenerali kienu mhux jisalbuhom għax it-tisliba fija aspett simboliku. Dawn kienu jdendluhom jew ma' siġar ta' żebbux kif niftakar kont fl-intervista li kelli ma' John Bundy fit-2011 jew 12 sewwa, kontatlu l-John Bundy illi ma kienux jisalbuhom, kienu jdendluhom jew ma' siġra ta' żebbuġ jew ma' zokk. Infatti, hemm ħafna referenzi fil-Bibja wkoll, anke fl-Evanġelju ta' San Pietru hemm miktub illi Alla se jqajjem lil Ġesu illi intkom dendiltu ma' siġra. Sewwa, u għandi ftit referenzi hawnhekk ta' Bibji differenti fejn jisemmu minflok is-salib jisemmu is-siġra jew it-zokk. Ġifieri da bħala pena kapitali ma kienux isalbu lin-nies, kienu jdendluhom. Sewwa, ħansemmi koċ verżjonijiet ta' Bibji differenti. Dak il-vers li semmejt fil-Evanġelju ta' San Pietru huwa kapitlu 2, vers 24 sewwa. Issa. U dak qiegħed fil-verżjoni biblika ESV, BSB, BLB, KJB dawn li qed insemmu huma Bibji differenti, eżempju meta ngħid KJB ġifieri King James Bible, meta ngħid NAB ġifieri New American Bible, dawn kollha verżjonijiet li m'hemmx ma jgħidlekx illi hemm miktub illi lil-Ġesu salbuh, li dendluh jew ma' siġra jew ma' zokk. HCSB, ISV, JB2000, AKJV, NIV, ASV, DRB, BBT, ERV, WBT, YLT, dawn kollha verżjonijiet differenti fejn insibu bil-kontrarju ta' dak li il-Kristjani ġew iddottrinati bih, fis-sens li t-tisliba kienet tintuża bħala pjena kapitali. U sa norikom daqsxejn. Mela, ħanurikom waħda evidenza letterarja dwar l-imsejħa kruċifissjoni. Mela. Ippermettu li waħda ta' imdendel ma' siġra raħ. U hawnhekk raġel imsammar ma' zokk.
Dan din l-istampa sewwa meħuda il-Louvre Pariġi fejn qed juri statwa tal-irħam ta' Marsajas. Da hija il-Louvre sewwa qed taraw kif kienu idendlu n-nies bħala pjena kapitali ara. Il-Louvre.